Illum ħankompli nitkellem fuq il-Kattoliċiżmu u l-Bibja. Però qabel ma nibda xtelt il-Bibja, u ħankompli pjuttost nibda, ħantikom testimonjanza ta' brother ħina hawnhekk Anton ħdejna li joħobb il-kulħadd bħalma aħna l-kol kemm aħna noħobbu l-kulħadd u anke ħbib tiegħu Assisin li jħobbhom bla dubju, imma ħad isimgħu minn fommu x'jafu mingħajr ma jsemmi ismijiet fuq ċertu dottrini. Alla jħobb il-Kattolċi, Alla jħobb il-Protestanti, Alla jħobb l-Ortodossi, Alla jħobb l-Evanġeliċi, Alla jħobb il-kulħadd. Mela waqt li aħna ħan indirizzaw il-Kattoliċiżmu biex narbluh bil-Bibja, ma jfissirx li dan li qed nagħmel għax nobodu l-Kattolċi. Infatti, stajt għamiltu il-Bibja u ommi. Tista' tagħmlu il-Bibja u missierek. Il-Bibja u River of Love. Ovvjament saħna meta ngħidu l-Bibja dejjem tidu tkunu fil-kuntest tat-Testament ġdid, tal-Patt ġdid. Imma il-Bibja. Mela jiena u inti obbligati jekk ngħidu li nħobbu lil Alla bħalma qal Ġesu. Jekk tħobbuni, żommu il-kelma tiegħi. Amen. Hemm affarijiet li forsi li huma sekondarji u hemm ħafna infatti. Li tagħlaq għajn waħda għalihom għax mhumiex issue, forsi jdejquk ma mhumiex issue, mhumiex dottrinali. Hemm affarijiet li forsi għalkemm huma fil-Bibja mhumiex big deal, qishom mhux affarijiet li huma dnu per se, ġas mhumiex profittibbli, mhumiex ta' ġid. Sewwa. Pawlu jgħid fl-ewwel Korintin kapitlu 6, Pawlu jgħid li għalkemm jiena nista' nagħmel kollox imma mhux kollox huwa ta' profit. Sewwa. Imma mbagħad hemm affarijiet li huma straightforward, dnub u quddiem Alla jaqallaw ħidar druħ u abominazzjoni. U jiena u inti ma nistgħux inbirkuhom. U minn għandu id-nej biġizma, imqar waħda, ħajisma. Għajdin nasiħbi. Mela. Jina kelli inkontru ma' żewġ Assisin u il-kommenti tagħhom ixxokjawni u baqgħu ċamoħħi. U meta il-pastor il-ġimgħa l-oħra kien qed jippriedka, iftakart fihom u xerjajthom miegħu. Il-pastor qal li biex nixxerjhom magħkom. Jiena kelli ħabib Assis, ħabib tiegħi ħafna, ma kienx qed jgħix il-ħajja ta' Assis. U kien qed bejnietna kien qed jirredikola. Tista' tgħid kien qed jagħmel mingħajr ma semmi ismu. Jirredikola il-Kattoliċiżmu. Għalli jgħalmuna ħaġa il-seminarju, għalli mbagħad fuq il-polptu iġaluna nagħmlu ħaġa oħra. Għalli tista' tifhimha int. U xokjani. Jgħalmuna ħaġa u mbagħad iġaluna nippritkaw ħaġa oħra. Kelli kontru ma' Assis ieħor, anzjan ħafna, kellu fuq 80 sena, jitkellimna, konna nqajna barra, u xerjajt miegħu ċertu esperjenzi tiegħi li għaddejt near death experience, u għalli Anton għalli jiena meta mmut u mmur quddiem Alla, jekk Alla jgħidli inti mallim sew, mallimx dak li rid jiena, għalli jiena lesni ngħidlu jiena obdejt is-superjuri tiegħi. Kien imwerwer. Kien imbessa ħafna dan l-Assis, anzjan. Illu mejjet u jalla jiet il-ġenna. Amen. Brother. Amen. Grazzi. Dinja realtà. Qed insemmu Assisin għax ovvja il-messaġġ huwa fuq il-Kattoliċiżmu. Għaw xi għandkom esperjenzi simili ta' daw.
Għaw xaħat għandu esperienzi simili ta' da? Li ta' fuq assisi? Għandek xaħat għallek xaħġa simili? Tittejdinna? Tittejdinna? Memżon nissemmi jisem, tittejdinna. Ejdinna xaħġa simili, memżon nissemmu jisem? Għax aħna maħniġ kontra il-assessin għax huma assessin kattolċi, aħna kontra l-gideb għalek għetlek sajt tesadajt il-bibja u ammok, ġivjek kommok għetlek xie jerezija. L-ommok kompli hobba, ma fej jidħol Alla, ommok ikolla twarrab, missir ikolla kien warrab, il-papaj kollu warrab, il-sija kolħat, ħudak fil-bulej kollha warrabu. Fej jidħol Alla, u fej jidħlu dottrini speċjalment li jiġu sfaċċatament mawġa jew minkistra apertament. Amen? Għajdenna. Jena meta kelli 16 kien persuna, jena kont tipo kbirt familja Roman Catholic. So għalija kienet normali li nitolbu l-istatwi. U kien hemm persuna qalt li jisma' qalt li mhux suppost titlobu tadura l-istatwi. Mbagħad kont mortant Assis u kont qedlu isma' kont qedlu vera illi aħna mhux suppost nitolbu l-istatwi għalli iva vera. Amen. U jiena dak il-ħin ippanikjajt. Ġifieri inti indunajt li x'qaltlek kien il-verità. U mbagħad ikkonfermaħħulek il-qassis. Ikkonfermaħħu li qassis u da qassis naqra mlaħħaq ġifieri. U mbagħad jiena kienet għandi 16 u bdejt nippanikja u qedlu isma' qedlu speċi x'ħan għamlu għax jiena dak il-ħin ta' 16 ħsibt illi di xi ħaġa li Roman Catholic Church ma jafux u speċi rridu ngħidulhom ħalli jsiru jafu dak il-ħin ippanikjajt. Qedlu tipo x'se nagħmlu allura? Għalli jagħmel kif nagħmel jien, għalli jibqa' mur l-Knisja normali, għalli ġast inti tagħmilx bħalhom, għalli ġifieri huma jadoraw l-istatwi, inti tagħmilx bħalhom, għalli jien hekk nagħmel. Interessanti. Mbagħad jien ovvjament dak il-mur ir-restorant imma dak id-dix tiklux, avolja muffat. Imma mur magħhom. Eżatt. Mbagħad jiena minn hemm bqajt infittex il-verità għalija ma nistax. Kemm ilu dan? Kelli 16, illum għandi 28, ġifieri. Holy smokes. Yes. Jesus, wow. Praise God, hallelujah. Għaw xaħat iħor, għaw xaħat simili, ma kamen xerja uġru. Issemmux ismijiet, please. Okay, kam, iġri. Issemmux ismijiet. Ma rridu nwaġġaw il-ħadd, rajt aħna mux kontra l-persuni, għavolja meta jgħidu għax dak ta' television, semmux ismu ta' ma dak ta' television l-irqiq. Augustus. Imma semmux ismu? Ta' 16 sena ilu ftit issa. Kont fra mal-patri insomma ta' knisja. Lam il-konvent. Waqqas mill-knisja qatt ma rajthom jiftħuli Bibja qudiemi. Amazing. Issa il-kelma tal-Alla. Ġili nkorreġġu biex taqra l-Bibja. Ġili? Kun sinċi. Għatmoddu. Le. Sorry to say that, sorry. Jidispeċini li hija realtà. L-istess realtà hija tiegħi li jiena għamilta ma' ħafna qażiż meta kont għadni żgħir. U ma nobodhomx, kawxat qed jisma' ma nobodhomx bl-ebda mod, imma din hija realtà li hemm fir-reliġjon ta' Ruma, sfortunatament. Mhux tal-li ma nlimniex il-Bibja tal-li saċerdot minnhom illum mejjed abbuża bija. Ħażin hija. Jidispeċini ġbin. Jidispeċini. Jiena bħal mettilkom id-darba l-oħra nirringrazzja l-Alla li ma ħallejthomx imma kien hemm żewġ saċerdoti li pprovaw jabbużaw bija wkoll. Però ringrazzja l-Alla ma ħallejthomx. Kam. U meta ngħidlek jabbużaw ġifieri mhux naqra, dew kellmuni kliem għaxxen pastas nittin. U xrid jagħmel miegħi beda jgħid li jispjegali. Sorry. U ma ħriġx minn Knisja Kattolika minħabba f'hekk. Ġifieri ma kontx tlaqt għax jiena provaw jabbużawni, tlaqt meta bdejt niskopri l-verità tal-kelma. Imma ħfirtilhom. Wara kollox mingrazzja Alla xorta l-mulej għamel fija dak li Alla kellu pjana tal-ħajti. Mela, l-istess żmien bħal Chanel eżatt 16 sanilu, 15 sanilu meta sirt Kristjana, ovvjament induna bil-verità. Kont sirt Kristjana u kelli ħafna il-ġenituri tiegħi ma xtaqnux inkompli niġi River of Love. Ġifieri u bdew jaħduni għand assissin u niftakar
assis partikolari minnhom kontatlu fuq l-issue l-istess tal-istatwi li fil-kelma tal-la fozzodu fl-ewwel kmandament għajdilna biċ-ċar biex ma nagħmlux. U ma nadurawhomx. Ma nadurawhomx, insomma. U ma sibt rezistenza mal-ewwel ta' xejn. Ġifieri malli għatlu hekk. Aċċetta. Aċċetta mal-ewwel. Għalli iva naf bihom għatlu ma x'ħat għamlu. Għalli ma nistgħu nagħmlu xejn, għatlu ma x'inhi r-raġuni li ma tistgħu tagħmlu xejn. U għalli għax jekk wara daw is-snin kollha. Eżatt. Jekk wara daw is-snin kollha ngħidu l-Kattoliċi li għara kem għarraqna bihom ma daw is-sninijiet, nistennew li tqumraw biex ta' kontra tagħna. Jesus. U għalli t-tieni raġuni hemm business kbir minn fuqhom. Ġifieri. Kien onest. Kien ħafna onest. Kien żvijat, qarra imma kienu għalmenu onest fuq dak li. Ġifieri jaf li hija ħażina, jaf li għadha għaddejja u ma kien mlessja minn xejn biex waqafha. X'iktar sister? Bright note, insomma, fl-aħħar ħaduni għant assis u għallulom passaġu ġenituri tijaj, il-parent, uħda minnom ommi għatlu xħan għamil biex ma tkomplix tmur emmek. Għalla ħallija xaġ differenti u nammen il-mola jużaħu kol. Għalla ħallija għalla sabet il-paċi, għalla ħallija u grazzi molaj minn emmek il-persekuzzjoni tnaqs. L-esperienza tijaj jiena, grazzi Ġesu. Għalli, nixieq ngħid li fl-esperjenza tiegħi ġieli ntqajt mhux ħafna xi assassin li jgħidu lin-nies komplu morru river of love. Grazzi Ġesu għal min huma dawk wara kollox ngħidlek aħwa. Tagħmel x'tagħmel int, inkluż jekk inti qassis, patri, of papa. Inti titgħati renda konta. Jiġifieri jekk inti żbaljajt, ma x'fissirx għax inti kattolku ħadd għaddita. Jew għax inti Kristjan tiġi rivolvat ħada, jekk żbaljat inti konta bleda dmu tiegħek. Jiġifieri jekk il-Knisja Kattolika mimlija ereżijiet u hekki, jekk assis irnexxielu ikkun integru għalkemm jiena nsiba impossibbli tkun lejali lejn il-kelma u tibqa' Kattolku, mhux diffiċli, impossibbli. Ma tistax tibqa' tkun Kristjan ġenwin u tibqa' Kattolku, ma tistax. Ma tistax, ġifiri ximkien il-kompromessi qed isiru. Imma ma jimportax, Alla jara l-qalb u jekk Alla il-qalb jafa. Imma fuq hekk kien hemm min kien integru, ħalli nkunu qed ngħidu dak li huwa sewwa. Kam sister? Kont qiegħda xogħol, kont qedlu passer, qedlu waqgħda l-inkwatru, qedlu jiena u niżla mit-taraġġ. Isu xi ħadd garaħ brabi għalejja, dal-inkwatru kien tal-Madonna u Giuseppe, eccetera, u s-santa tal-mejtin tal-kollegi. U jienu nizla mit-taraċ jisu bħal ġaħad garaħ. U bat mill-ewwel il-passer fil-għaxija. U insomma il-kollegi ta' miegħi batu l-ta' fuqna u ta' fuqna batu l-qassis l-għada stess. U ġi insomma u jitlab u jnettilhom tistgħu tgħidu li xil-paċenzja ħaġġibu l-qassis jagħmel hawnhekk. Li għandu l-qassis għandna aħna. Xed tippretendu mill-qassis, ma m'għandha xejn u daw tipo xilmor li jottejt. Anyway, ġie l-qassis konna hemmhekk kien misna ngħid aħna. U l-qassis bida l-ewwel filli jitlob il-Ġesu, fil-Marija, meta jitlob il-Ġesu nkompli magħhom, meta jitlob il-Marija jiena lajk. Silenzju. Mbagħad ta' miegħi tipostax ta' u li jiġi eżorċista. U prova idaħlilhom f'moħħhom li it's all in your mind għax like daw l-affarijiet jisu ma jeżistux. Tarġa. Eżorċista. Il-mulajni. Il-verikom. Għatlu fader, għatlu ma kienxem, għatlu grazzi tal-li ġejt, għatlu pero Ġesu diġa għamel ix-xogħol. Amen. Għatlu hawnhekk kellimtu waħdu biex ma jaħsibx li qed nipprova nirridikolaħ. Għatlu hawnhekk kull darba li nkun xogħol nidħol fil-kamra u nitlob. Għatlu dak li nkwatru ġi ngarat għatlu għax propju tlabt, isu xi ħadd kien irrabjat. Tlu pero Ġesu ġamel ix-xogħol. Amen, amen. Amen, gloria al-Mulek. Amen. Come quickly, come. Daw qed tisimgħu x-xhieda tagħkom dawn ma ftemx magħhom? Jien għandi żewġ affarijiet. L-ewwel waħda nixtieq ngħid minħabba li issa ħsibtax
Għaw ħafna nis li qed jgħidu isma' l-qassis inkoraġġin inkomplu mu River of Love u kif qal il-pastor għaw ħafna qassisin li iva jinkoraġġu n-nies jibqgħu jiġu veru. Però sadly, sfortunatament, għaw qassisin oħra li Bil-kontra. bil-kontra. Jiena kont naf qassis kien xi kappellan ta' Birkirkara xi parroċċa minnhom għax dak għandu kun għandhom xi parroċċi differenti. Wieħed minnhom u konna nitkellmu dak iż-żmien ma kontx Kristjan imma għadni, imma konna nitkellmu hekk ċett ġifieri. U meta darba semmejtlu l-Pastor Gordon kont nara fuq it-television jien, ovvjament ma kellix grazzja mal-programm u mal-pastor, u darba Kif jista' jkun? jista' jkun għal-mulej kollox jista' jkun. U jiena semmejtlu l-Pastor Gordon, għatlu isma' għatlu Father, dak iżmien konna jdur, għatlu u da xidirlek minnu, għatlu ġander il-ġezu, mux bħalna. Darba jiena ilu ħafna ma niftakarx meta ma kont mort ximkien, kont mort ċilaqa minna li anyway, kont mort ċilaqa ta' xaħat. U kien hemm qassis ma dan ix-xaħat, biex ma nsemmix ismijiet ukoll, u kont mort inkellmu fuq is-suġġett tal-omosessualità. Forsi ħafna tafu anke t-testimonjanza tiegħi ġifieri. U għalli toqgħodx tikkonfondi dal-qassis. Għalli toqgħodx tikkonfonda għalli fil-Bibja il-kelma omosessuali tfisser pagani. U jiena ma stajtx insib il-connection għax jiena kont fil-mużew qabel ġi kont naf kelli daqsxejn ta' background kont naf il-pagani x'inhuma u l-omosessuali u ma stajtx insib u meta saqsejtu qalli la tgħidx tikkonfondi qalli l-kelma omosessuali għax dik mbabbi żminijiet inbidlet dik fil-Bibja tfisser pagani. Ġidali kien għalih Pajf dik il-ħajja. Ma sidnek xi dejt. Għax l-omosessuali ma kienet tfisser xejn mal-kelma sess, ma nistax nifhem kif. Tagħmel ħafna sens. Speċjalment f'kuntest kattolku Ruman. Ejjela. Thank you, brother. Toqgħodux tassumu li xi ħadd jaf itkellem daqsik ikun ma jaf ħadd. Jiena għamilt 3 snin kont baċċellerat fil-teoloġija u jiena ħajti kollha dejjem fil-assisin Knisja Kattolika whatever u kieku jekk naħseb jekk issemmit il-Bibja u actually naqraw mill-Bibja ġifieri u nistudjaw it-testi tal-Bibja minn kors ta' 3 snin jekk kien hemm ġis kors actually d-dilja mal-Bibja kienet ħafna. Għax bija ħafna filosofiji, x'qal dak x'qal ieħor ħafna anke minn affarijiet orjentali u hekk ġifieri dak kors ta' teoloġija u magħna kemm il-qassisin dak li tistudjaw għas-seminaristi. Ifi dawn bat għandhom kors għatta posta jdu miktar li-jom, ifi u bħafna rituali u jgħalmu kif jgħamlu l-affarijiet by the book li t-tamet, jisom robots, ifi anka kif jgħamlu id-dejjom u għek. Tara verament kem kollox ritual, kollox tradizzjoni, dik waħda. U meta ġejt, rivrovla kem qassis partikolari kont vera close mi u jiena, anka ġili ma niklu fl-imkien u namlu. Kont niklu l-kirxa fl-imkien? L-kirxa laġin, pizza minn kollox konna niklu. U ekku li bdejt nġi għawek, kif semmejk River of Love indanna? Bdej manifesta. Mux manifesta, ma għallemek tu, xikta dak ma jgħamux l-nalwaħna, dak ma jgħamux fuq il-katekizmu ta' knisa, il-katekizmu ta' knisa, ktipoħxon, kollu regoli knisa ta' katekizmu ta' knisa kattolika, wa jisu il-Bibja li jimxu fuq huma, actually, as opposed to the actual Bible, u fih kollu regolamenti ta' dottrini li għandek temmen u jek ma temmenx fihom ta' dottrini li huma kontra l-Bibja tu l-infern, ġifiri. Interessanti. Hemm ħafna. Biex probabli tibda mill-infern minn hawn. U tkompli. Eżatt dik. Imma kemm assissi uħu għamilt sena l-dottrina wkoll online jiena ta' parroċċa oħra. Meta semmejk River of Love, li jina verament issa sibt il-verita u hekk, kif semmejt inti pastor anke minn maċ semmijek ta' ukoll għalli la sibt il-mulej hemmhekk għalli kompli mu hemmhekk, għalli jina għalli il-bibintirja miftuħa. Għal dawk il-assessin kattolċi Rumani li jintom għandkom il-biża Alla u ma tibżawx jitkellmu l-verità għalmenu anke f'daw l-opportunitajiet għalmenu. Forsi mhux minn pulptu, għax forsi jaqbżu mwinkom imma sorry to say, jiena nemmen fil-lejaltà ta' fuq in-nies fuqi. Imma sakemm ma jgħidux il-Bibja u qed nitkellmu b'mod drastiku hawnhekk mhux fuq xi opinjoni sekondarja, qed nitkellmu fuq affarijiet drastiċi. Jiena sottomess lejn il-pastor tiegħi u għandi l-isqof fuqi, jekk tidejdu l-isqof jew apostle, imma he's straight with the Bible. Mhux jgħawweġ il-Bibja
kif irid, jew jivvinta dottrina tari, ma per eżempju jew dottrina ta' Ruma, jew dottrina tal-Amerika, u nibqa' lejal tal-lej Kristu lej il-kelma. U lejal tal-lej il-pastor tiegħek, il-pastor tiegħu lejal lej il-kelma. Simple as that. Amen. X'inhi? Amen. Ħallihom jgħidu għad, m'għandhomx dubju, m'għandix dubju li jgħidu għalija. Amen, brother he. Amen, come brother he. Thank you, brother. Ejdulhom għax ma tiċċallenġjahx. Ejdulhom jiċċallenġjawni. Bl-imħabba, da mhux biġliet iġbieri. Jiena u l-familja tiegħi dejjem konna fi knisja partikolari il-Belt, fejn kont immur skola jien ukoll. Dejjem abbati, għamilt anke l-pritka tal-miliet, niftakar. Però kien hemm knisja oħra l-Belt li kien hemm qassis vera maħmuġ ħafna. Fil-fatt meta kont mort errandu. Maħmuġ għax ma jinħasilx. Le, maħmuġ minn moħħu. Meta kont mort errandu. Maħmuġ pastas. Pastas ħafna minn moħħu. Sessualment qed nassumi. Fil-fatt, meta jmorru jqerru tfal kien jiftħilhom dik il-kaxxa qatt ma ninsa li kien ikun ġo fiha jpoġġihom fuq il-kop teħu qed imisshom. Kien hemm ħafna rapporti wkoll fuq hekk. Però peress li aħna kien jattakkana ħafna xitan ukoll id-dar għax ommi kienet fl-okkult ukoll taqra xorti u hekk. Kienet ġabet qassis id-dar, ħaġa tal-iskantament li da ma ħax xejn id-dar, dakinhar stess billej ix-xita mbażwarna ġo d-dar niftakar lili u l-ommi. Meta kien hawn bniedem minn hawn ġew u x'għandha l-Vanġelu, ma qadx isemmi l-River of Love u ħafna affarijiet, il-Vanġelu, il-Bibja, jien bdiet tinfetaħ qalbi u bdejt infittex. Ommi meta bdiet tarani ninbidel, ħaditni għand eżorċista. U l-iktar bniedem jibes li qattilt qajt f'ħajti miegħu kien dan. Li fil-fatt orin is-salib għalli għax Ġesu mitalina, klu Ġesu jgħadġu fik illum il-ġurnata, kellna ħafna minn daw il-battibekki fuq ir-Rożarju li Marija telat birruħu bil-ġisem u fil-fatt talaqli bieb enormi qudiem ommi, kienet offiża kbira għalina dak iż-żmien. Però ommi mbagħad ħaditni għand l-isqof. U hemmnuni l-iktar. Minn Ponzu għal Pilatu. Però nemmen li l-mulej uża l-isqof. Hemm ħafna nies li huma ta' Alla fi Knisja Kattolika. Tkunu xibsin magħhom għax qalbhom hija ta' Alla. Jibżaw mill-istruttura. Dik hija l-problema. Diki. Għax aħna nemmnu fi-struttura u nemmnu fi-struttura apostolika. Imma jekk l-apostlu li inti taħtu, jew il-isqof li inti taħtu, sar eretiku, ma tibqax tibqa' taħtu. Fil-fatt meta bdejt nitkellem mal-isqof, kien vera ġentili, kien vera nice, u għatlu fuq l-istatwi, fuq il-festi, fil-fatt bħalma qalet Roberta u anka uħtna temmek. Tant kemm hemm business kbir fuqhom il-festi li ma jistgħux waqfuhom. Jafu li huma ħażin u ma jistgħux waqfuhom. Ħabba nies. Fl-istess ħin il-Knisja tista' talaq il-bibien għax il-festi qed iżommu ħajja. Amen. Dawk huma l-affarijiet jiġifieri. Jiena ħa nispiċċa b'testimonjanza oħra tiegħi. Tittejn ħaġa inti ka. Niftakar kemm assis partikolari issa ngħidilkom ħadd titkellem tagħna l-ewwel. Go ahead, sister. Mela, jiena nħobb nevangelizza fejn nara qarbi nħobb nevangelizza l ħafna. U d-diffikultà li nsib dejjem jaqafli u jgħidli kif tista' temmen u tgħidli Alla hija Alla tagħna bħal tagħkom. Jekk intom temnu fl-istatwi li l-istatwi għalihom, fimt qed juru li Alla tagħna huwa l-falz. Fimt ġifieri hemmhekk neħel. Ħafna Musulmani jaħsbu li kattolċi u aħna l-istess ħaġa. Eżatt. Ma jafux li l-Kristjani jadoraw biss l-Alla, ma meta jaraw il-kattolċi għax ħafna ġili jgħidu li hekk. Jgħidu li intom tadoraw il-Madonna u l-Istat u l-Qadisin, jgħidulhom dak jgħidu li di reliġjon paganin, jgħidhom se nafsit. Aħna maħniex kattolċi Romani. Eżatt. Sawa issa jekk hawn xi kattolku u jġej li passer imma dak mhux jadorawhom ta' jadorawhom. U jibbusuhom. Ibbusuhom. Imelsuhom, imilsulhom saqajhom, hemm minnhom imilsulhom saqajhom, l-isbaqajhom qed jisparixxu l-istat, ras tiklet. Hemm minnhom li jinżlu arkubtejhom, jixewlulhom ix-xemax jibżgħu forsi mid-dlam. Jagħmlulhom il-fjuri biex imsikken iċombu xi ħaġa tfuq. Sewwa. U il-Papa u l-isqof kollha jagħmluha. Ara ma tmux temmen il-gidba tad-demonju li jinqeda minn ħafna minn dawn nies li huma pupazzi. U pupazzi għax iridu, għax il-Bibja. Fidej kulħadd għadha x'in irid jaqbad jara. Ekku. Għax trid. Għalhekk nibża jien. Għalhekk nibża. Għax jiena mill-veru sens kelma ma nixtieq lil ħadd jintilef.
Imma taf xejt il-kelma? San araw Ġakbuk kapitlu 3, kompli sister. U ħaġoħra meta kont, qabel ma kont Kristjana, kont immur il-Knisja nhar ta' Ħadd qatt ma kont nitlifa. Nipprova nagħmel mill-aħjar biex darba fil-ġimgħa. Imma meta kont ninserta ma nilħaqx tal-ofsinhar kien hemm fis-sija fis-sala, ma kienx kont fil-Knisja. U fis-sala kien bibdejja u kienu jidħlu wara xulxin, kulħadd jidħol bil-mod hekk wara xulxin. U kien hemm qassis vera bħalma qal dak vera pastas. Għax daw l-affarijiet biex tagħmilhom quddiem kulħadd tkun vera pastas. Ħin jara mara u tkun waslet mara jibda jtija fuq il-patata ejja kien jagħmilha kont ngħid. Imma sfortunatament ma kienx ikolli kuraġġ immur tas-sija. Għax ngħid ninserta lilu. Ejwa, eżatt. Mela, eżis sawa. Assis partikolari, tittiġi tgħid xi ħaġa inti? Mela, ballu, tiġar bejn minuta. Grazzi mulej. Issa testimonianzi ti tkunu hekk kien nhar il-ħadd. Mela fil-bidu tal-mixja tagħna qed nitkellem kważi 13 sen ilu, konna għadna, grazzi mulej, on fire. U konna qegħdin il-qawra u kien hemm bil-kitarra qed ikantaw diski bħal tagħna u l-mara tila ejja morru tila faħru l-mulej magħhom morna. U bdew ikellmuna u jinstaqsejthom imminkom imweldin mill-ġdid. Qalu li di x'inhi. U ġew żewġ kapi tagħhom, dawn ma kinux qassisin imma magħrufa ħafna. U grazzi mulej llum hawn nies hawnhekk li kienu jmorru għandhom. Imma ġew u baqgħu u raw il-verità u nħelsu. Grazzi mulej. U da wieħed minnhom beda jkellem lili u wieħed beda jkellem il-mara. Il-mara tiegħi minn Ħattart kienet devota ħafna tal-Madonna, mek għandhom nisbaħ statwa tal-Madonna ta' Malta kollha u tax kemm kienet ħobba u sabaħu dana. Imma irrabjat meta bdiet taqra l-Bibja u mi qed tara xejn li kienet jaqbel ma li għalmuha u qabditha ma' wieħed minnhom mal-kapo. U għaltlu inti għaltlu temmel li Ġesu kellu ħutu. U da għal xi 5 darbiet kellha tistaqsi, u darba idawwar id-diskors. Mal-5 darba qalliwa nemma, għallu ma tista' tgħidli għalfejn. Tellajtu l-ommu Marija fil-pożizzjoni tiegħu meta di u tajdu li kien verġni, meta di kellha tfal u hija barka li jkollok tfal u ġibtuha xi ħaġa sesswali bejn raġel u mar ġibtuha xi ħaġa issa xi ħaġa mhix tajba. U da ma tkellem xejn baqa' kwiet, ma tkellem xejn. U li oħra qabada miegħi l-offsider tiegħu. U da jien battilu fuq il-mandamenti. Għatlu kieku jien għatlu jien daqshekk arroganti biex nibda l-mandamenti li Alla tal-Mosè kieku tiġi warajja bħala missjer spiritwali. U da ħassa ġejja, daw jafu x'għamlu. U għalli isma' għalli għal xi qed tajt. Għatlu tafu li t-tieni mandament neħejtuh. U samtu l-10 wieħed fit-tnej biex iġibuhom 10. U neħħew ir-raba wieħed. U raba wieħed ukoll. Imma dak jien rid nafaslu fuq dak. Għatlu samtu l-10 wieħed fuq 10 fit-tnej biex iġibuhom 10, teda mhux U baqa' jargumenta fl-aħħar qalli u hija dil-kelma talla li tettaj li di mhux il-bniedem kitibha u jien għatlu għatejju. Għatejju jirraġuna hekk qalbi ta' mhux raġel talla. Għatlu inti raġel talla x'in. U tlaqna lem, la għada jċempil il-pastor. Għalli jisma intkom mortu teddu xi kattoliċi l-għawra, għatlu jwa jinu wini. Tajnijom xaba u ħassarnijom. U l-pastor għalli jisma, għalli jini ħafna biex niltaqa ma daw in-nies, għalli importa għalli nużalilek u niltaqa maħħom. Għatlu mela, u ltqajna maħħom. U għamilt 45 minuta, 5 minuta bil-qeda nitbaxxa. Għax ovvjament mar bl-iskuża biex jekk huwa żbalja japoloġiċa, which is good. Imma per se ma żbaljax. Forsi għalihom huma forsi kien jibes. Imma l-verità li qalhom. Biex imbagħad meta ġejna wiċċ in wiċċ, minuda he's very nice. Imma jagħmel ħafna, il-kelma hija jilgħu ħafna. Proskoneo, il-kelma bil proskoneo. Greek. Proskoneo actually means to lick as well. Imma we lick the hand of the king, but he's the truth. He's on the throne. Imma I will not lick at the expense of accepting lies. Għattifmu? Mela għal dawk li intom ma smajtux il-messaġġ ta' qabel, u jien kont għamilt 6 messaġġi qegħdin inklita minnu kollha qegħdin fuq YouTube fuq Marija u Madonna, morru semgħuhom biex ma jmunx minn semgħu llum il-messaġġ biss jaħsbu li ma nemmnux f'Marija. Marija nemmnu, noħbuha u nonorawha.
Imma la noqogħdu nollu għamalla u nfaħruha u nadurawha u nagħmlu l-wedet magħha għax laqqas taf li teżisti inti. U laqqas niddożonorawha jew ma nixħaduwix mill-fidi, apparti mill-fidi kristjana, hija l-ewwel kristjana, hija sidna Ġesu, nonorawha hija l-eżempju, xempju tal-fidi tagħna, imma meta tiġi qima, tiġi biex titlob u għall-interċessjoni, u medjatur wieħed biss hemm bejn Alla-bniedem, as simple as that. Dawn ma kollha dottrini u hemm id-dati, tistgħu tfittxuhom fuq il-YouTube, tistgħu tfittxuhom fuq il-Google. Hemm dati meta jgħidulkom meta daw id-dottrini ħarġu. Li tal-Madonna ħarġet 1400 sena wara. Jiġifieri di mhix la kienet dottrina ta' Kristu, la tal-Apostli u laqqas jekk niġu f'da tas-Santi Padri, erħilu tax is-Santi Padri jekk ikkontradixxu lil Kristu xorta jridu jaqgħu, imma laqqas dawk terġa'. Għattifmuħi. Anyway, mela, ħamorru fi ktib tal-Lut, morru fi ktib ta' Lut, kapitlu 13, supposta fuq bla mendi. Iddeċidejt bla jnuna Alla li dan huwa tant huwa tal-im bżonjus li ma nistax niskwizjaħ f'sija bħalma taraw dawn ma testimonjanzi xhieda ħajja ta' nies ta' kellhom esperjenzi fil-Kattoliċiżmu. Lut kapitlu 13. U jekk hawn minnkom, hawn x'għad minnkom għandkom mistoqsijiet fuq il-Kattoliċiżmu u l-Bibja? Hawn x'għad minnkom għandkom mistoqsijiet? Hawn minnkom għandkom mistoqsijiet? Hawn minnek forsi minnkom forsi tgħid imma hija okej li nibqa' Kattolku u niġi River of Love, jew hija okej li nkun nofsni Kattolku u nofsni Kristjan. Għandek mistoqsijiet, dawn huma mistoqsijiet ġenwini. Ħafna jsaqsu. Jiena meta sirt Kristjan, ma kontx naf dak kollu naf illum il-ġurnata żgur li. Imma għamilt qisu l-ewwel xarej, kont imur il-quddiesa u kont imur il-fellowship. Imma mbagħad iktar ma tibda taqra l-Bibja. X'imkien il-lajt ittaqtaw. Kemm ħaddum tagħmel kompromessi, dan mhux qed ngħidu fuq affarijiet sekondarji, imma affarijiet li ma maġġuri. Ma affarijiet li ma maġġuri. Amen? Mela, kapitlu 13 tal-Lut, ejna rawa di vers 8, tejtek, Ġesu Kristu huwa dak li kien fl-modi, issa u għal dejjem. Fil-ktib tal-Lut, kapitlu 6, infatti, ħantikom naqa' homework. F'dan ix-xahar li ġej ta' Jannar jekk Alla jrid, morru aqraw il-ktib tal-Lut sew. U aqraw il-ktib tal-Lut sew. U jekk tirnexxielkom tistudjawh, ħanejdilkom minn issa, ma tibqax għadma Kattolka ġo ġisimkom. U ħanejd lilek ħabib, saċerdot, soru, assis, is-off. Mura qara il-ktib tal-Lut. Emnu u toħroġ minn Kattolku. Ma tibqax għadma Kattolka ġo ġismek. You understand? Isma' Kattolċi ħarġu bil-miljuni. Mhux kollha sfortunatament saru Kristjani, hemm minnhom li saru għati. Sewwa. Hemm assisin li ħarġu ħafna. Infatti hemm ktieb jismu 50 testimonjanza ta' 50 assis u soru li ħarġu 50. Mhux issa ħarġu aktar minn 50. Imma saru Kristjani u għamlu dak ktieb jismu Far from Rome, Close to God. Far from Rome, Close to God. Tistgħu sibuh ktieb u naħseb anke hawn videos tiegħu. Inħeġġiġkom ukoll hemm video jismu The Woman Who Rides the Beast. Please watch it, ta' Dave Hunt. Hemm ktieb ukoll iktar dettaljat tiegħu, Woman Who Rides the Beast. Morru aqraw għandu l-affarijiet. Kattolċi hemm iktar minn biljun fid-dinja. Ara what a great harvest there is to harvest. Ara xieħzaħ sad kbir hemm biex taħsad. Il-verità waħedha
teħilsek. Il-verità waħida tfejqek. Jiena mhux qed ngħidlek aħna ma nobgħoduhomx bl-ebda mod, ma nistax. Jiena berwan jien kattolku kont, intom kontu kattolċi, il-familja tiegħi ħafna minnhom m'għadhomx kattolċi, kienu kattolċi, għandi fil-familja li għadhom kattolċi. Jiena naf qassis personali. Kont nafu għal ħafna snin. Kien għamel 4 snin jaqdim għal-Papa mhux ta' dan. Ta' qabel dan. 4 snin jgħix hemm. Illum jgħix Malta dal-qassis. U studja s-seminarju, he's a very sweet person, dar-raġel. U darba ntqajna u bimħabba. Għadħan nara, jekk dak li nisma, s-sadat nitkellem qabel ma bdejna l-knis iktar minn 17 sena ilu żgbu. Imma kont għadħan nara jekk dak li qed nisma' kwiġ vera jiena. Da suppost għandu jkun jaf mar is-seminarju, jagħmel 4 snin jaħdem mal-Papa jitfid, jiġifieri jaqdim jew jiġifieri jagħan jaf il-verità. U għetlu ħansasik mistoqsija. Għetlu inti, meta mort is-seminarju, da ma kienx jaf li jiena għadni Kristjan, isir Kristjan. Allora jiena mhux għax rrid inkun ħaxixa, imma rrid inkun ħaxixa. Rrid noħordu minn moħħu ħalli nara kux il-verità. Ġi laqat ma ġridx nikkondizzjonah, la favura laqas kontra, daqstik waħ nitkellmu normali. Għetlu, meta inti mort is-seminarju, inti xi studjajt? U semmili Santi Padri, filosofiji, konċilju tal-awwel hemm u l-hemm u law. Mbagħad saqsej għax għassemmili xi 5 affarijiet u l-Bibja ma semmijilix. Jisu jekk it's a normal thing aħna ma nistudjawx il-Bibja bħal speċi da. Qedtu l-Bibja studjajta jiena. Għalli studjajna l-4 Vanġeli. Issa, jekk tistudja l-4 Vanġeli tiġà tista' toħroġ l-okroxma ta' verità. Imma xorta mhux biżejjed billi not, imma tiġà biżejjed li id-dawl jibda jiddi. Għalli studjajna l-4 Vanġeli. Għetlu l-ittri ta' San Pawl jiena u l-epistoli għat ma studjajtom? Għalli le. Għetlu inti kont taf li fl-ewwel Timotju kapitlu 3 tgħidlek li min imexxi d-dar tella suppost ikun miżewweġ mara waħda u jaf imexxi lil dar u lil niedu. Qabel ma jmexxi d-dar tella għalli le ma konx nafta. Għalli fejn qiegħda di. Huwa rejtilu fl-ewwel Timotju kapitlu 3. Ma bda qassis. He's sweet. He's sweet. Jagħmel 4 snin jaqdi fil-Vatikan mal-Papa u ma jafx il-basics. Bħalma qal Ġesu, omja immexxu lill-omja. U meta għetlu daw il-kliem iċċassa. Assis ieħor, Father Joe, għaw Turrum Father Joe. Allura, ħadd minnkom intom ħassiru tafu minnu Father Joe, imma għetlu, meta għetlu tal-kmandamenti, għax tal-kmandamenti t-tini wieħed, inti għandek l-ewwel jienu Alla sidek ma jkollokx l-ħorajrek, dak wieħed. It-tini wieħed neħħew, la tagħmilx ġbijat minn uxa ta' dak li hemm fis-sema, fuq l-art u taħt l-art, u la tadurahomx u la tmilx qudiemhom. Għaliex jiena l-ajjur l-impatti l-ħażen tal-missiriet u l-ulid fuq ir-raba' fuq it-tielet u r-raba' ġenerazzjoni li daw kollha li joboduni. It-tielet l-astemmiċiżm tal-Bata, u r-raba' żomm ftakar fihom is-sibt u qazzu. Dak bidluh sar it-tielet, għamluh ħares jaħdu tal-fasting mandati, u s-sibt mhux is-sibt li aħna nafu, is-sibt huwa s-sabat, huwa minn ġimgħa għas-sibt. Issa rħila s-sabat, is-sabat hemm dottrina totali għalija, is-sabat huwa Kristu llum għalina. Għax huwa l-mistrieħ li tidħol fil-mistrieħ, aħna dħalna fil-mistrieħ fi Kristu skont il-ktib tal-Lut kapitlu 4, Kolossin kapitlu 2, Lut kapitlu 8. Sewwa, imma tal-istatwi ma tbiddilx, ta' ġifieri aħna xorta ma nistax nagħmlu statwi u naddurawhom. Issa, reċenti brother u oħrajn ġili qalu wieledi. Ismani, meta aħna għamlu rigward statwi u ma nadarhom ġifieri qed nużaw xi ħaġa biex imuha. Issa jekk inti għandek xi statwa ta' hawn min iħobb il-ballarini,
Għaw ġaħat għandu statwa ta' ballani? Għaw ġaħat għandu għaw minn uħobb il-ħniżer, jew il-baqar, jew il-xadini, jew il-ċrif, jew l-iljuni, għaw minn uħobb l-iljuni. Għaw minn għandu xi statwa ta' ljuni da? Jew xi kelb, per eżempju. Tifhem? Ovvjament, aħna meta ngħidu tinqisha l-iskrittura dejjem fil-kuntest huwa l-ispirtu li tqim, jiġifieri li inti tqim. All right? Għaliex hemm dik li tissejjaħ arti sagra u jiena arti sagra ma dejjani jiġifieri jekk jiena nara pittura ta' Ġesu fuq ħmara jew Marija u Ġuseppi fuq ħmara u pittura din ma dejjanix. Sewwa u ma nadarix xi ħaġa imma għax pittura arti. Issa jekk dik il-pittura inti titfaħħa ġa Knisja Kattolika, forsi probabbli jibdew għalmu xinaw, joqogħdu jibutwuh. Sewwa jirrovinaw lek pittura, sewwa u xorta ma jqalaw xejn. Allura il-kuntest huwa mhux biss tagħmel ġbijat u tiqafhem, il-kuntest huwa tagħmel ġbijat biex tqimu. Issa, f'kultura Kattolika, jekk Kattoliku ħadd ġbija għal Christmas present, ħaj speċi għamil la-xematu joqgħod iqima. Sewwa, issa, jekk inti tmur l-Amerika u inti tagħtihom xi ġbija, pereżempju ġieli rajtuhom fuq it-TBN, Ġesu jaħsel saqajta xi ħadd, jew Ġesu jintaqma' l-mara ħdej il-bir jagħtu statwi fuq it-TBN. Ġieli rajtuhom da? Ġieli rajtuhom braw, inti da? Fuq il-Christian channels? Pereżempju tibgħat donation il-channel, jgħidulek pereżempju ħanibgħatulek din l-istatwa minn Iżrael. Sewwa ġieli rajtuhom, qatt ma rajtuhom da? Qatt ma rajtuhom sister inti? Qatt ma u sbieħ, ikunu sbieħ. Jiena kieku jibgħatu li waħda ma dejjanix. Għax għalija hija arti. Issa jekk jiena inti ħatmur pereżempju jiena mort Medjugorje. Medjugorje storja oħra waħedha dik. Mela Medjugorje għandek xi triq minn hawn sa faċċata 3 darbiet quddiem il-Knisja. Ruxmata ħwienet stalls u kollha mimlin kuruni, Madonni, San Giuseppe, Padri Piju u daw kollha għaddejt minn quddiem kollha. Ma naralhomx bibja waħda minnhom. Laqas babja. Għaz bibja. Anzi, mort insaqsi xi ħwienet minnhom għax mhux ħansaqsihom kollha. Tilhom ma jisaqgħu għandkom bibja? Bibja. Bibja? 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 Hello. Yeah, Bible. Did you ever hear about the Bible? No, we don't have Bibles here. You see, where there is no word of God, there is paganism. Fejn m'hemmx il-kelma talla hemm il-paganizmu. Mela il-kunċett huwa di. F'kultura Kattolika, jekk inti lil Gordon Jumanji, ħadd tiġi tagħtini, xi ħadd jiġi ħabbat li. Għandna din l-istatwa tinduru mar-raħal. Sewwa, u qed intu għandix biex iżommuha ġimgħa. Le, jekk it-tialili ħajġri miraklu, di ħad isparixxi, naħseb ħad iħodha s-sama. Naħseb ħad itla'. Jekk ta' tialili naħseb ħajsir miraklu u tisparixxi għax ma nistax intilek lura nerġa'. Qabli tinħataf. Ma nafx. Allura tiġix tofrili xi statwa lili biex birik li d-dar jew noqgħod nitlob nagħmel ix-ximat qudiema. Sewwa għax ġieli smajtum din tqajtu minn dawk in-nies. Sewwa aħfrulhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ħabbuhom imma jgħidulhom il-verità. Sewwa, jiġifieri tiġix tofrili xi statwa ħallik lili biex inqima noqgħod nitlob fuqha sewwa jew nitlob qudiema. Issa jekk inti jien naf pereżempju Mario, jgħidu li pastor mor Iżrael. Pereżempju ħafna minnkom ġibtu l-arka. Ġibtu l-arka, għaw minnkom ġibtu l-arka? Jiena ġibta l-arka, mortu ġibtu l-arka, brother, intom ma ġibtux arka? Jiena ġibta ħad peċir l-arka ġifieri. Oh, l-arka msomma, xbija tal-arka, mhux l-arka vera. Kieku ġibt l-arka vera, kieku Iżrael qiegħed wara dari. So, ġifieri ġib xbija ta' arka u sabiħa hekk bħala relikwa. Sewwa, mhux ħanqod nitlob qudiema jiena. Sewwa, għaw Kristjani speċjalment mhux kultura, mhux kuntest Kattolku, mhux kultura Kattolika, li kollhom daw it-tip ta' ġbijat. Imma moħħhom għalhekk inti everything does have għandu il-kuntest kulturali tiegħu wkoll. Fl-Amerika
għal dawk li intom ġeli rajtu CBN, TBN, GOT TV, jekk intom duna anka fuq l-offiċju, fuq il-desk, kollhom xi statwa ta' Ġesu, jintaqa' mal-mara midimba ja Ġesu mad-disċipli, għalihom di karti. Which is okay, actually. I believe it's okay. Issa, jekk lilek iddejqek, tagħmilix. M'għandek l-ebda obbligu li tagħmilha. Imma Ġesu, Alla ma jridna nagħmlu xejn l-ebda ġbija bil-skop biex inti tqima tadura. Issa tgħidli mela passer mela ħanżommhom l-istatwi li għandi tajna mhux ħanadurhom iktar. Sena għalik diffiċli issa, ħanejlek x'inti tgħidli. Jiena kon nieħu droga pereżempju. Ara ħankompli noħod ħanżomm droga ma mhux ħanoħod iktar. Sena għalik diffiċli għax inti ġej minn dak il-background, u għalik il-kontest huwa differenti dik. Għad tifmu l-kontest naqra differenti? Tifhem? Da bħal meta xi ħadd jiena xi ħadd jiġi jgħidli għalija toħodni xej ħdej bar, għax jekk kien ħdej bar bil-forsi nidħol nixrob. Jiena għalija kien ħdej bar inxommu jinten. U qatt ma xrobt, qatt ma kienet tentazzjoni għalija. Qed tifhem għax mhux dak il-background tiegħi, dak mhux il-background tiegħi. Allura I don't relate, mhix ħaġa komuni għalija. Imma għal kuntest kattolku li inti tagħmel statwi u tgħid għax ġieli intqgħid ma' kattolċi jgħidu li jiena ma imiex ġast niftakar fiha hekk, niftakar fil-Madonna, jew għax tagħti lin-nanna. Ismawni. Fil-kuntest li aħna ngħixu, number one fil-Bibja mhux suppost tagħmilhom u tqimhom. Imma jekk inti għandek bħalma tinsemmilek jiena, pereżempju xi ħadd semmili l-preżempju, mhux xi ħadd, ġifieri hemm xi klett taħwa semmew l-preżempju, jien m'għandi l-ebda problema, ara jien għamilt preżempju. U nħobbu l-preżempju għalija toj. Għalija tojs, il-preżempju għalija tojs. Nu pjaċiri tojs bħal m'għandi l-preżempju tal-Playmobil. Sewwa ġifieri mhux ħammurna mill-preżempju tal-Playmobil jew il-preżempju li għax, għalija qed toj, ma noqgħodx naddurhom u nqimhom. Ara pereżempju jiena meta kont għad nitfal il-bambin. Id-dar tiegħi aħna konna nagħmlu l-bambin, konna nagħmlu l-ġunġlila, nitfgħu il-ġunġlila taħt is-sodda biex ikber malaj. Ġulbina mhux ġunġlila. Il-ġulbina. Konna nitfgħuha taħt is-sodda biex tikber malaj, tikber sabiħ għagoffa hekk. Sewwa, u mbagħad kont noqgħod ta' tifel jiena li kont imur noqgħod naddura din il-bambin. Allura għalija li nħlist mill li nadura statwa mhux ħammur nġibha f'dar illum. Number one, ma noqgħodx ismawni għal-miliet niċċelebraħ. Imma mhux li reġgħet twilet il-bambin. Issa taqbadx il-bibja u toqgħod istawet xi ħadd fuq rashom ħabba fek għax mhix importanti. Imma meta ħafna kattolċi qegħdi għax il-bambin reġgħet twilet f'qalbi l-ismen. Ejja nagħmlu l-verità. Ġesu ma reġgħex twilet, aħna qed nfakru it-tifkira tat-twilet jew mhux reġgħet twilet. Jiena meta intom Jina fis-7 ta' Jannar ħatkun festa pubblika tnatilkom jiena Maltin u Awġi. Għandkom public holiday. Tajilkom Dr. Gordon Jomanxe. Take it. Halleluja. U għal-birthday tiegħi. Issa, ara ħadd minnkom ma ġibulu xi pakkett nappies għax reġgħet twilit. Jew xi botil għax reġgħet twilit. Tifhem? Le ma rġajx twilit. Twilit darba u issa blajnu għatalla ħanala 25 years. I'm in 52, sorry. Amen. Imma mhux ġaj twilit, qed infakru ħadodu pjaċir li il-pastor twilet. Aw min mhux ħad jieħu pjaċir li twilet imma issa twilet, halleluja. Amen. Ġifieri, le, eżis kattolċi jaħwa ħasra. Nħobbukom u tafu nħobbukom ejja nkunu onesti. Imma l-verità hija l-verità. Ejja nħallmu l-verità kemm nħallu poplu sħiħ. Bil-ħalib iridu kif tista' jikber il-poplu. Billi tħolli toqgħod tagħmel żiż il-gideb. Le mhux ħajkber il-poplu bekk. Amen? Issa. Dal-messaġġi huma qal min iħobb il-verità. Għax minn ma jħobbx il-verità, ħanajdlek b'imħabba, x'inti tagħmel hawn? Naqliblu da mhux għalik. X'inti tagħmel hawn, x'qed tagħmel għaliex? Dan mhux għalik. Dan għal min jixtieq jimxi ma sewwa tal-kelma talla. Jiena kont wieħed minnhom dawk. Meta? Kemm ilu? 28 sena ilu? Kont wieħed dawk li qed nfittex il-verità.
Kien hemm ċertu affarijiet li kienu wibsin għal-bidu, ma fl-aħħar mill-aħħaret jiena l-verità rrid. Il-qassisin anke dawk li provaw jabbużawni, ħfirtilhom inħobbhom, imma l-isqof inħobbu nirrispettaħ ta' raġeliju, imma il-pastors nirrispettom, imma meta inti qed torini sfaċċatament li qed tiddawwar ruxma ta' verità li hija ċara, mhux ambigwa, u li qed tikser affarijiet li huma ċarissimi. Ma nistax inkompli ngħidlek okej. Għax inkella ħanalqu bdi. Morru żew skritturi, ħanalqu żew skritturi, ħudu paċenzja bih. Mela morru fi ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 5. Atti 5. Orrajt aħwatu piġilu? Amen. Mela. Grazie Ġesu. 29. Da wara li Pietru u l-Apostol oħra kienu persekwitati għax bdew ixandru l-Vanġelu u l-isem ta' Ġesu. Sewwa? U għedduhom, għallulhom u ħalkom, jekk ma tidux tiġi persekwitati, u pritkaw il-Vanġelu. Daw kienu il-leaders ta' fuqhom. Issa. Pietru għalek, iżda Pietru flimkien mal-apostli, wieġeb qal. Jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla milli lill-bniedmin. Jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla milli lill-bnedmin. Amen? Issa, ħan ispiċċa bl-ewwel Korintin kapitlu 4. Ma bsax li konna ħandumu daqshekk il-lejla, ma importax. Ħandumu għaddejjim dan it-talim il-kalarit. Ismaw għadan dan vers 6. Isimaw l-apostli. Issa, il-Knisja Kattolika tippriedka l-Knisja Kattolika, il-Kattoliċiżmu ġejn mill-apostli. Meta aħna ngħidu il-kelma apostoliku xi tfisser? Il-kelma apostoliku tfisser ħafna affarijiet, però waħda mill-affarijiet li tfisser li inti ġej mill-apostli, ġifieri hemm segwenza. Hemm xejdula, hemm kelma liha. Hemm kontinwazzjoni, hemm linja li inti tista' titrejsja. Per eżempju, aħna River of Love, Knisja Apostolika. Kif nistgħu trejsjaw di? Faċli. 1. It-talim ta' River of Love. Huwa t-talim tal-Apostli? It-talim tal-Knisja ta' Ruma. Huwa it-talim tal-Apostli? Tiġa żgarrajna? 2. Pastor Gordon John Manxe għamel lilu, ordna li l-nifsu? Le. Min ordnani jina? U minu misturi spirituali? Mela jina ġorda d-nat, li mux Alla bis, għax kulħat jgħabja jisajda dik Alla. U li ma ċertifikat Alla jkun ta' Lima, mela. Jina misturi spirituali huwa l-isqof Tom Brown. Misturi spirituali. Misturi spirituali Tom Brown huwa taħt succession wieħed qabel ieħor sal-Apostlu Pietru. Jiena niġi ibnu spirituali. Mela jiena qiegħed taħt succession apostoliku. U l-linja ta' Tom Brown, kull wieħed minnhom dan huwa dan issa biċċa l-aħmar. Kull wieħed li ġi mela Tom Brown, min ordna Tom Brown huwa arċisqof taħt il-linja apostolika tiegħu. By the way, għal dawk li intom ma kontux tafu, linji apostoliċi għaw mill-inqas madwar 16 mhux waħda. Anyway, linji apostoliċi hemm minnhom imma li żvijaw. X'jiġifieri żvijaw? Għandek eżempju. Mela l-linja li Tom Brown ġi ordna taħta, kull wieħed minnhom kienu ġenwinament Alla. Jipredkaw il-Vanġelu ġenwinament. Però fil-linja Kattolika mhux kull wieħed minnhom kien Alla. Kien hemm minnhom kien hemm żmien li kienu jew miżewġin jew poġġuti jew kellha imperaturi Romani. Anka papin.
This is interesting. Mela fejna the apostolic succession. This is heavy duty stuff. Dan huwa talim li fil-maġġoranza assoluta tal-knejjes tad-dinja ma jitkellmu fuqha. Xi darba nagħmlu studju sħiħ fuq dan għal min irid ikun jaf il-verità. Mela jekk hemm isimgħuni, jekk hemm knisja ġenwinament apostolika hija river of love. X'inhu ma' sinjali apostoliċi? Is-sinjali ta' mirakli, ħelsien, fejqan, iqumu nies mill-mewt, moħħkom hawn. Ral Ġesu. Ral Ġesu. U li meta jkun hemm apostlu vera jindirizza nazzjon, mhux il-Knisja bestiju. U l-persekuzzjoni tkun kbira b'differenza kbira kontra apostlu minn kontra biss pastor li jipridka mal-kongregazzjoni tiegħu biss. Daw kollha sinjali li ħafna mill-Kattoliċi naqsi xabuhu. Dawn huma kollha tgħid li pastor ma mhux tnax biss kien hemm apostli. Apostli kien hemm number 1 Ġesu, l-apostlu kbir. Għandek it-tnax l-apostlu tal-ħaruf jgħidulhom, u mbagħad għandek l-apostli transitorji, Pawlu, Apollu, Marku u oħrajn. U mbagħad għandek dawk li jgħidulhom l-apostli mhux moderni issa, għax apostli. Aħna ma ngħidux hemm pastors moderni u pastors antik pastors. Evangelisti. Ġifieri dak li beda Ġesu qatt ma waqaf, ma xi darba nagħmlu studju fuq dak. Amen? Ma ħa nispiċċaw b'di. Amen? Mela għalmenu basic, jekk tkun vera apostoliku, it-talim tiegħek tkun bħal l-apostli. Mara x'għal jgħidulek l-apostli. Dan kollu l-aħwa għedtu għalija u għal Apollu. Apollu wkoll kien apostlu ieħor. Ma kienx wieħed mit-tnax, Pawlu ma kienx wieħed mit-tnax, Barnaba ma kienx wieħed mit-tnax, daw kollha apostli fil-Bibbija. Ananija u Safira ma kienux wieħed mit-tnax, daw kollha apostli. Biex minna intom titalmu xiġifieri, minna, ġifieri jiena aħna l-eżempju tagħkom kif inkom għandkom taġixxu. Biex iktar milli hemm miktub, mhux mela, biex minna titalmu, ġifieri, mhux iktar milli hemm miktub, ħalli ħadd minnkom ma jintefaħ b'wieħed kontra l-ieħor. Ma nafx jekk fimtu di, ħanidilkom xi tfisser. Vers 6. Dear brothers, I have used Apollos and myself to illustrate what I've been saying, if you pay attention to what I have quoted from the scriptures. So you won't be proud of one of your leaders at the expense of the other. Dik NLT, ħanidilkom xi tajt New King James. Verse 6, xi tfisser. Now these things, brethren, I have figuratively transferred to myself and Apollos for your sake, that you may learn in us, ġifieri titgħallmu fina u bl-eżempju tagħna, not to think beyond what is written, biex ma taħsbux oltre jew iktar li lejn minn dak li hemm miktub. That none of you may be puffed up on behalf of one and against the other, biex ħadd minnkom ħadd ma jiġi jintnefaħ, jitkabbar u jgħid mill-ieħor. Qed tifhmu? Ftit qabel Pawlu kienet iġanfar il-Korintin għax beda jgħidhom jiena ta' Pietru, jiena ta' Apollu, jiena ta' Kefas, jiena għalhom intom mhux kollha ta' Kristu u daw l-apostli kull mamluha xerdu l-kelma, żraw il-kelma, l-ieħor saqqa l-kelma imma alla li kabba. Sewwa, iva, jiena nemmen sottomissjoni li ta' awtorità u ġenwina. U River of Love edinek. I'm going to tell you something. Not every evangelical church can claim that. That's another story. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Issa, il-mulej jara l-kulħat, jara kull qalb, amen. Imma jina winti jek verament ħanistajħu apostoliċi, almenu tal-inqas, ibqa ma tal-im apostoliku. Mux tikkontradixxi l-apostli, basta dajt li ġej mill-apostli, u tikkontradixxi l-apostli. Amen. U muħu ħattu pjaċir. Halleluja. Għallaw kattolċi li jattaraw dal-messaġġ eżazaħwa. Please, min qalbi qed ngħidilkom,
Fisem il-mulej u fisem l-aħwa River of Love, familja River of Love, manna xej konta ta'kom nħobbukom, manna ħafna familji li huma kattolċi, pero nixtiequ li bħalma doqna l-Ġesu Kristu ħaj, id-doqquhom intom ukoll, u tarfu li l-lealtà tiegħkom suprema u assoluta hija lejn Ġesu. Amen? Kulħadd jitlob miegħi. Missi Qaddis, grazzi tal-kelma Qaddisa tiegħek. Kompli għallimni, kompli jaħdem f'qalbi, biex mulej il-kelma tiegħek f'qalbi dejjem issib ferħ. Ġesu, grazzi li inti għażiltni, grazzi li inti salvajtni, dna mhux b'mertu tiegħi, imma kollu b'mertu tiegħek mulej. Mulej Qaddis għallimni, niddixxerni il-gideb mill-verità. U għallimni nħobb il-verità. Akkosta kollox. Waqt li nħobb kull bniedem għax huwa ħliqa tiegħek, imma ma nħobbx il-gideb. Mulej Qaddis, itfa' spiritu ta' revelazzjoni u għarfien fuqi, fuq familti, fuq il-poplu kollu ta' River of Love u l-familja kollha tiegħi, speċjalment dawk kollha li tifittxu, dawk il-kattolċi li qed ifittxu l-verità. Għatihom mulej il-grazzja li mulej jarfu l-verità sħiħa u għalkemm nemnu mulej li jiva hemm mordni fis-saltna tiegħek, imma mhux għall-iskaptu li naċċettaw u nittoleraw dottrini b'mod assolutament folots kontra l-kelma Qaddisa tiegħek. Mulej lilek nagħtu kull glorja u tifħir. U dawk kollha li xi f'ħajja tagħna fil-ħajja tagħna li kienu assassin u li kienu xi mod ta' skandlu familhom fit-tagħlim tagħhom, aħfrilhom mulej għatihom il-grazzja li jiskopru l-verità tiegħek, ħalli anke huma jsalvaw mulej għax inti ma tixtieq lil ħadd jintilef. Mulej inti tgħidilna li aħna ma nistgħu niġġudikaw l-ebda bniedem għax inti taf biss il-qalb tal-bniedem. Imma huwa wkoll fil-responsabilità tagħna li narblu niġġudikaw id-dottrini u narfu mulej il-frott, tajjeb mill-frott ħażin. Birek il-dawk il-assessin, saċerdoti kattolċi li kellhom kuraġġ li imorru kontra ir-reliġjon tagħhom biex jipritkaw il-verità. U l-dawk li huma bħalhom li għadhom magħna llum għatihom il-kuraġġ li jarfu l-verità sħiħa u ma jagħmlu qatt il-kompromess biex jipritkaw il-gideb, biex joġbu lill-bniedem waqt li joffendu lilek. Berikom mulej ħenna l-jom. Aħna ma nixtiequ li l-ħadd minnhom jintilef. Wara kollox ix-xogħol inti fuq is-salib għamiltu għal kulħadd mulej. Mhux għalina biss. Aħna ma konna xejn iktar speċjali minnhom minn ħadd iktar. X'ma konniex aħna li tajna l-grazzja lilna nfusna biex naraw, imma inti tajna l-grazzja biex narfuk mulej għax li kieku maħniex kapaċi. Għalhekk mulej birek il-daw il-qassisin, s-sorijiet, il-papa, l-isqofijiet u birek il-pastors. Birikom aħna mulej maħniex qed niġġieldu xi taqbida kontra l-bniedem. Din hija battalja spiritwali. Imma li ġiet aktar minn merbuħa permezz tad-dem tiegħek, permezz tas-salib tiegħek u l-qawmin tiegħek mulej. Lilek kull glorja u tifħir. Abba misir fisem ibnek għażiż u s-Sid tagħna Ġesu Kristu u bil-qawwa ta' Spiritu Santu. Amen u amen.